Kulħadd jaf il-prezzi tal-proprjetajiet illum. Kulħadd jaf iż-żgħażagħ u l-first time buyers illi jridu jagħmlu l-ewwel pass u jixtru l-post tagħhom jafu il-prezzijiet tal-proprjetajiet kemm huma u jafu li żgur mhux ser isibu penthouse duplex, garax, arja u ġakuzzi għal prezz ta' 140,000 euro. Ekstqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borch waqt konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fejn sejjaħ reżenja tal-Ministru Rodrigue Galdés. U f'ċirkostanzi fejn ma jaċċettax li reżenja, il-Prim Ministru għandu jieħu il-passi neċessarji biex ineħħih mill-kabinett. Qed nitolbu ir-riżenja tal-Ministru Rodrigue Galdés u f'ċirkostanzi li ma jaċċettax li r-riżenja il-Prim Ministru jieħu l-passi neċessarji sakemm u jekk dan verament inaddaf ismu. Elix Borch tenna li hemm żewġ stejjer xokkanti li waslu għal din it-talba għar-reżenja tal-Ministru Rodrigue Galdés. L-ewwel waħda hija dik fejn l-ex chairperson ta' Malta Investment, l-ex MEP Laburista Marlene Mizzi, allegat li kien hemm intħil politiku mill-Ministru Rodrigue Galdés u li kien qrib tal-kuntratturi, kummenti li waslu lill-istess Ministru sabiex neħħija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla jispjega kif ftit wara ir-reżenja anke Johan Farrugia, iċ-chairperson ta' wara Marlene Mizzi. U sallum il-ġurnata ħadd ma jaf ir-raġuni għaliex ir-reżenja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borch imbagħad irrefera għal każ serjissimu fejn il-Ministru Rodrigue Galdés din is-sena stess iffirma kuntratt għal penthouse f'Ħalgelmus mill-istess żviluppaturi li fl-2024 ħadu 27 miljun f'kuntratti mill-Housing Authority li jfisser il-fuq minn 100 appartament. 140,000 euro illi dan iffirma il-konvenju għalih fis-sena 2024. Fl-istess sena b'kombinazzjoni illi ġara dal-kuntratt ta' 27 miljun fuq il-fuq minn 100 appartament bejn il-Housing Authority li l-Ministru tagħha huwa propju il-Ministru Rodrigue Galdés u din il-kumpanija illi wkoll akkwista minn għandha il-Ministru Rodrigue Galdés appartament madwar 140,000 euro. U dan qed jgħid illi għax dan ftehim fis-sena 2021 il-prezzijiet dakinhar għawdex kienu ħafna baxxi. Però aħna dejjem ngħidu x'hemm miktub fuq il-karta illi jgħod meta tiffirma l-kuntratt huwa propju dak illi jgħod. Fid-dawl ta' dan kollu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borch irrefera għall-istatistika li ħarġet ftit tal-jemilu li wriet kif il-prezz medju ta' penthouse madwar Malta u Għawdex huwa ta' 900,000 euro. Elix Borch tem billi spjega li dan kollu huwa parti mis-saga ta' skandli li rajna quddiem għajnejna fl-aħħar snin. U dan qed juri biċ-ċar nuqqas ta' governanza u nuqqas ta' trasparenza min-naħa tal-Gvern ta' Roberta Bela waqt li ċ-ċittadini jibqgħu ibatu biex jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom.